Matul is-semestru edukattiv li jibda f'nofs frar li ġej, l-Università ta' Malta se toffri għażla ta' suġġetti għal dawk li jixtiequ jtejbu u jkabru l-għarfien tagħhom firxa wiesa ta' suġġetti. Is-suġġetti jinkludu l-astronomija, il-produzzjoni tal-inbit, il-fotografija tan-natura, id-direzzjoni tal-films, ideat għall-intrapriżi u n-negozji, il-ħwawar u l-mediċini, it-trobbija tan-naħal, il-produzzjoni tal-għasel u l-maniġjar tar-riżorsi umani. Dan l-istazzjon tkellem mad-direttur taċ-Ċentru għall-Arti Liberali u x-Xjenza, il-Professur David Mifsud, li spjega li kull suġġett ikollu massimu ta' 28 siegħa ta' lezzjonijiet li jkunu dejjem flaxija bejn 6 u 8 għal benefiċċju ta' min jaħdem full-time. Għal da semestru għal pubbliku rnexxina naqdu 22 study units ngħidulhom tajjeb differenti, kull wieħed minnhom huwa akkreditat mill-Università ta' Malta u jekk fil-fatt aħna anke nagħmlu flok eżamijiet nagħmlu assignments għal kull wieħed minnhom biex dak li jkun aħna ma nbeżżawx. Apparti dawn il-korsijiet qed jiġi offruti wkoll 4 PLAS Tech Units li huma mmirati l-iktar biex joffru opportunità lil professjonisti fil-qasam tat-teknoloġija tal-informatika biex isaħħu l-formazzjoni akkademika tagħhom b'enfasi partikolari fuq għasla ta' teknoloġija u għodda ta' software kurrenti u emerġenti. Il-punti tas-suġġett offruti f'dan iċ-ċentru jistgħu jingħaqdu ma' punti ta' korsijiet oħra biex jingħataw ċertifikat li jista' jwasslu saħansitra għal diploma u anke b'aċċelerat. Jiena nappella l-pubbliku biex japplikaw dawn għalihom għaliex fihom ħafna tagħlim, fihom ħafna għerf. Matul daw il-ġimgħat qegħdin jitqasmu fuljetti bid-dettalji tas-suġġetti offruti. Kull min hu interessat jista' japplika online fuq is-sit elettroniku tal-Università sal-25 ta' Jannar.